Smajna ħafna dwar iż-żieda fil-prezzijiet meta familja tmur tixtri minn ħanut għall-iktar affarijiet bażiċi. Iżda xi ngħidu għal prezzijiet li bl-istess mod splodew meta wieħed jażel li joħroġ ikol barra. Il-Gazzetta tal-General Workers Union it-Torċa irrapportat kif saret kważi impossibbli li tgħix ħajja komda filwaqt li tagħmel affarijiet li ma jitqisux bħala neċessitajiet bażiċi. Fil-fatt, dejjem skont l-istess gazzetta, koppja li marret ikol f'kafetterija partikolari ordnat biss affarijiet sempliċi. 2 toast, kafe u iced tea, spiċċa tħallas kont ta' 22.40 €. U meta familja terba żlet ristorant lokali fejn ħadu 3 burgers u chips, pizza u 4 luminata, il-kont ġihom 46.50 €. Jiġifieri iktar minn 10 euro l-wieħed fiż-żewġ sitwazzjonijiet. Persuni oħra qed jilmentaw li fl-ixkun ilma żgħir ġieli kellhom iħallsu għalih €2.50. Meta jekk tmur tixtri fl-ixkun tal-istess daqs minn xi supermarket, prodott ta' ditta partikolari jiswa biss 39 ċenteżmu. Jiġifieri differenza ta' €2.11. Minnaħa tagħhom sidien ta' ristoranti qed jinsistu li bħalma żieda fil-prezzijiet affettwat lin-nies tad-dar bl-istess mod qed taffettwa fix-xiri ta' ikel għar-ristoranti u dan wassal biex il-prezzijiet kellhom jolew għall-konsumatur. Sidien ta' ristoranti u kabbani fakru li ħafna min-negozji tagħhom ma jirrikjedux biss kok li jsajjar l-ikel iżda hemm numru ta' ħaddiema u spejjeż oħra biex il-konsumatur ikollu l-ikel u x-xorb qudiemu fi ftit minuti. U għalhekk li konsumatur ma jkunx qed iħallas biss għall prodott li qed jiekol u jixrob iżda wkoll tas-servizz li jkun qed jieħu.